F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Berġa ta' Kastilja, il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Schembri nedew it-tieni round tal-vouchers tal-mitt ewro. Illum se nkunu qegħdin inniedu l-iskema tal-vouchers bil-għan li jibdew jintefqu kif diġà wedna mis-7 ta' Ġunju illi ġej qed nallokaw għal dan il-għan 50 miljun euro. Il-Prim Ministru fakkar kif bl-aħħar skema ta' vouchers li tqasmu tul l-2020 għal kull euro li l-poplu nefaq bil-vouchers nefaq euro ieħor. Tenna li l-vouchers taw spinta bla preċedent lit turiżmu intern. Biex noħdu idea tal-kobor ta' din il-miżura. Biss qed nikkunsidraw li fis-sena ta' qabel il-pandemija jiġifieri l-2019 it-total ta' flus minn fuqha mill-Maltin u l-Awċin fit-turiżmu intern kien ta' ftit anqas minn 40 miljun euro. Bil-vouchers intefqu 90 miljun euro, jiġifieri b'inizjattiva waħda u 50 xhur. Apparti l-għajnuna kbira lin-negozji, il-vouchers fissru wkoll ħolqien ta' aktar impjiegi. Bil-vouchers inżid ngħid illi s-sena li għaddiet huwa kkalkulat li nħoloq xogħol għal madwar 1900 ħaddiem, li minnhom 1000 kienu fl-akkomodazzjoni u fir-ristoranti u 500 fil-ħwienet. Fl-istess konferenza tkellem ukoll il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Schembri li ta' spjegazzjoni ċara dwar dan it-tieni round ta' vouchers. Se nkunu qed nagħtu 4 vouchers ta' 15 euro kif qegħdin taraw li ammontaw għal total ta' 60 euro u 4 vouchers oħra ta' 10 euros. Għal dan it-tieni round ta' vouchers, Schembri sostna li se jkunu jistgħu jitniżlu b'mod diġitali. Dawk li jixtiequ jniżlu l-vouchers tagħhom mod diġitali, kull m'għandhom jagħmlu huwa li jmorru fuq il-website wallet.vouchersmimkoll.com u hemmhekk ikunu jistgħu jniżlu l-voucher tagħhom. Jistgħu jniżlu l-voucher tagħhom minn issa sal-4 ta' Ġunju, sal-ġimgħa 4 ta' Ġunju. Dawk li ma jniżlux il-vouchers online se jkunu qed jinbatulhom posta rreġistrata ġala darba jitlesta l-proċess ta' verifika minn fuq is-sit. Fuq l-istess sit hemm ukoll żewġ sezzjonijiet ta' għajnuna għall-konsumatur kif ukoll għas-sidien tal-intrapriżi. Spjega li hemm madwar 25,000 stabbiliment eliġibbli li jaċċettaw dawn il-vouchers. F'din l-iskema il-vouchers se jkunu eliġibbli għaċ-ċittadini Maltin u ċ-ċittadini barranin permezz ta' residenza validu. Għalli l-vouchers se jitqasmu lin-nies u li jkunu għalqu 16-il sena sal-aħħar tax-xahar li għadda.